Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela ħabbar li l-Gvern se jkun qed idaħħal il-ħarsin ta' tradizzjonijiet Maltin fil-Kostituzzjoni u għal dan waqt attività politika f'Bormla li għalija attendew ukoll numru ta' għaqdiet li jirrappreżentaw sports, delizzi u tradizzjonijiet. Dr. Bela fisser dan il-pass bħala garanzija għad-delizzi u għat-tradizzjonijiet u dak li għamilna Maltin imħares fl-ola liġi tal-pajjiż u protett minn kull teddid. Kien hawn li qal li waqt il-Gvern Laburista kien għaddej bil-proċess ta' dak li sejjaħ l-akbar proġett ambjentali, jiġifieri dak ta' Manuel Island, l-Oppożizzjoni kienet qed tipprova tirbaħ punti għaskapitu ta' delizzi u tradizzjonijiet. Qal li l-ambjent m'għandux jiġi mkeskes ma' tradizzjonijiet, fakkar li dwar l-ambjent il-Gvern jieda Green Paper biex jisma' mingħand in-nies. Il-Prim Ministru mexxej Laburista ħabbar li l-Gvern identifika art fit-tramuntana ta' Malta li se tkun żona riservata għal camping li se tkun tal-ola standards. Bl-istess mod, Dr. Bela qal li l-Gvern se jinvesti fil-faċilitajiet tal-caravan site diġà eżistenti fiż-żona tal-aħrax tal-Mellieħa. Dr. Bela ddefenda l-politika tal-Gvern li jixtri diversi sedi ta' gażini tal-banda li kienu f'riskju ta' żgumbrament u qal li dan l-investiment ta' 29 miljun euro fisser li ġew salvati numru ta' festi. Ħabbar li se jifdal il-proċess tal-akwist mill-Gvern tal-Gażin tal-King Zone fil-Belt Valletta u dak ta' Pompej f'Marsa Xlok. Dr. Bela żied li bħalma l-Gvern għen lil dawn is-soċjetajiet issa se jkun qed jidħol għal gażin li xtraw il-proprjetà tagħhom u jħallsilhom limax biex bekk dawn is-soċjetajiet ma jibqgħux iħallsu self kummerċjali. Fid-diskors tiegħu f'Bormla, Dr. Bela ħabbar ukoll li fi ftit ġimgħat oħra se jitlesta l-wiċċ tal-kwarta mil tat trakka tal-karozzi biex minn hemm il-proġett ikompli bil-bini tat-torri, stands u aktar. Qal ukoll li x-xogħol fuq it-trakka ta' żwiemel wasal fl-aħħar fażi tiegħu tant li l-ewwel tiġrid fuqha se jsiru fil-ġimgħat li ġejjin. Il-Prim Ministru mexxej Laburista temm jgħid li l-Partit Laburista jibqa' garanzija għal passatempi u tradizzjonijiet. Semma fost oħrajn kif il-Gvern mar quddiem il-Qorti Ewropea u ddefenda l-kaċċa u rnexxielu. Kif qal li qed jaċċerta l-bilanċ billi jassigura wkoll li l-kaċċa ssir fil-parametri tal-liġi. Dr. Bela kompla jgħid li bl-istess mod iddefenda lil festi u anke lil laqdiet sportivi.